Jessu juża żewġ elementi min-natura u jgħid min aħna l-identità tagħna tinġabar f'dawn iż-żewġ elementi li jsemmi Ġesu. Il-melħ. Mhux se nidħol f'polemika mat-tobba li jgħidulna m'tieħux ħafna melħ. Wara kollox fl-università jekk titgħallem xi ħaġa hija li tirrispetta x-xjenza. U jekk tkun bniedem tassew u bniedma tassew tal-fidi, qatt m'għandek tiddisprezza l-erf li hemm fil-ħolqien. Min huwa tassew xjenzjat joxa bl-istraordinarjetà ta' dak li hemm fil-ħolqien. Il-pass ta' umiltà hija li minn dik l-ammirazzjoni inti tiftakar li hemm imħabba li qed tidderiġi kollox. Wala hija imħabba personali aħna natwa isem għax wara kollox Alla dak li hu. L-imħabba personali li tħalli il-marka tagħha f'dak kollu li aħna nistgħu naraw u nisperimentaw. U li jekk ikonna naqalu l-umiltà iwassalna biex niltaqgħu miegħu li huwa lil hemm minn kull sperimentazzjoni. Il-melħ fil-kultura tal-kontemporanji ta' Ġesu kien element essenzjali ta' konservazzjoni. Ma kienx hemm ir-rifriġerazzjoni li għandna aħna, il-melħ kien essenzjali biex l-ikel ma jaqtax. Il-melħ kien ukoll waħdu dak li jagħti t-tuħ. Xi tfisser li student universitarju jgħin biex il-kultura u x-xjenza, l-akkademja jiġu preservati. Il-melħ kien jevita il-korruzzjoni. Il-KSU li jirrappreżenta lill-istudent fl-entużjażmu tiegħu fid-dialettika kontinwa tal-ħsibijiet u tal-fehmiet li għandu jkun xprun għall-inizjattiva. Il-KSU għandu jifhem li jrid ikun bħal melħ preżenza li tgħin lill-ispirtu universitarju ma jikkorrompi ruħu qatt bit-tellieqa għal min jiġi l-ewwel. Għad-degree bħala xi ħaġa li hija l-ikbaran tal-esperjenza universitarja. Jekk l-esperjenza universitarja ssir tellieqa biex nasal ngħaddi ikolli karta waħla mal-ħajt u nitlaq, issir esperjenza fqira wisq. L-esperjenza tal-università trid tkun esperjenza li l-bniedem tkabbru fis-sentimenti nobli ta' solidarjetà, tal-erf u l-għaqal fis-sens ta' l-istat. L-altruizmu ta' min jagħti ħajtu fil-professjoni,
ikun imsejjaħ għaliha u li juża l-erf għal-ġid tal-bnedmin. Jekk ma jkunx hemm dan il-melħ, imma l-Università ssir esperjenza utilitarja titlef ir-ruħ tagħha. Nifhem li din l-esperjenza meta għandek korp studentesk li jilħaq l-10,000 student u studenta mhux dejjem huwa faċli. Jiena nixtieq nirringrazzja lil dawk li fost ħafna affarijiet oħra l-istudent għandu jagħmel jiddedikaw ukoll l-esperjenza tagħhom fl-università għas-servizz tal-ġid komuni tal-istudenti u tas-soċjetà. Bla ma rridu aħna nħarsu lejn l-istudenti tal-università, ħafna drabi l-membri anki tal-KSU, u nistaqsu l-mistoqsija kif se jkunu l-leaders ta' għada. Qegħdin magħna l-esperjenza professjonali ta' wara l-università mhix kapaċi taġnek daqskemm kapaċi taġnek esperjenza pożittiva ta' kollaborazzjoni u ta' impenn f'dawn is-snin formattivi. Ġesu jitkellem fuq id-dawl. U hemm minnhom jurina li d-dawl huma l-emejjel tajba tagħkom. Hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smawit. X'inhuma dawn l-emejjel tajba? U għal-emejjel li jgħinuna noħorġu minna nfusna u nkunu għotja lill-oħrajn. Fl-enċiklika soċjali li iżjed riċenti tiegħu il-Papa Franġisku meta jitkellem fuq il-fratellanza, il-fatt li aħna l-koll aħwa u lied missier wieħed. Jgħid li jekk il-bniedem jingħalaq fih innifsu ma jkunx jista' jikber. Imma jekk jingħata allura qiegħed jimmatura u jasal għall-milja tad-don li hemm fih. L-Università trid tkun dan il-proċess fejn l-istudent mhux biss jirċievi formazzjoni akkademika mill-aqwa u ta' dan għandna għaliex inkunu grati lejn l-Università. Mhux biżżejjed li jkun iffaċilitat l-istudju u ffaċilitata ir-riċerka tagħna u ta' dan hemm bżonn inkunu grati lejn l-istituzzjonijiet. Imma hemm bżonn ukoll il-KSU mod speċjali ikun ir-ruħ fil-qalb tal-korp studentesk li jimpenja ruħu għal anijiet li jmorru lil hemm li ħarsu iktar il-bogħod. Permettuli nissuġġerixxi ftit elementi li nħosshom ta' attwalità. L-istudent universitarju għandu bżonn jagħmel spazju f'qalbu u f'ħajtu għal min hu fqir. Il-faqar mhux biss materjali imma huwa psikoloġiku huwa spiritwali. Il-faqar huwa il-fatt li wieħed ma jkollux mezzi biżżejjed biex dak li hemm fih jiżviluppah
u jimmaturaħ. Il-faqar jista' jkun dipendenza, jew minn sustanza, jew minn xi ħaġa li minflok tgħinek tikber teħerdek. L-istudent universitarju u jikber u jagħti ħajtu irid jiftakar li jrid ikun ta' servizz. L-istudent universitarju jrid ikun ukoll persuna bniedem jew bniedma li jkollu sens tal-istat. Xi tfisser di? Aħna ormai qegħdin inħarsu lejn ġenerazzjonijiet ta' studenti li l-Malta kolonjali ma jiftakruhiex. Jaqraw dwarha fil-kotba jekk jaqraw. Imma iżjed urġenti li kull wieħed waħda minna irrabbu fina din ir-responsabilità soċjali. Fi żmien il-kolonja konna nwaħlu fir-re jew fir-reġina qabel konna nwaħlu fil-Gran Mastru. Illum m'għandna l-ħadd f'min inwaħlu. Għax jew rajna f'idejna u allura aħna responsabbli jew inkella għadna bil-mentalità puerili tal-gvern jikmanda u jiena nagħmel li jfettilli. Is-sens tal-istat huwa li aħna jkollna mhux professjonisti l-quddiem, imma studenti li jinkwetaw għad-demokrazija fil-pajjiż, li jinkwetaw li tkun treġija nadifa, trasparenti, integra, leali. U l-KSU huwa b'xi mod arena fejn dawn il-virtujiet u l-ideali jitħadmu. Illum jiena dieħel hawnhekk u niltaqa' ma' suċċessuri tiegħi fil-KSU jiena għamilt sena segretarju ġenerali fil-KSU u sena segretarju internazzjonali. Kienu żmieni oħra, żminijiet ta' 80, meta il-Fakultà ta' Teoloġija kienet imqaċta mill-Università. Nixtieq insellem lill-istudenti ta' żmieni li rrifjutaw id-diktat tal-awtoritajiet u integraw l-istudenti tal-Fakultà tat Teoloġija fil-KSU. U permezz ta' dik id-deċiżjoni tal-istudenti li kienet tmur kontra id-diktat ta' min kien fil-poter, aħna l-istudenti tat Teoloġija kellna vuċi u rwol. Kienet profezija importanti, statement ta' libertà, statement ta' inklużjoni u demokrazija. Illum intom iffaċċati minn sfidi ġodda. Minix qiegħtaw biex ngħidilkom x'għandkom tagħmlu, qiegħtaw biex nitlob għalikom ħalli l-mulej jgħinkom tagħmlu dak li jusew. L-aħħar kelma tiegħi hija din. Fittxu li tkunu bnedmin ta' xjenza, ta' tagħlim, anke f'dawk li huma ix-xjenzi umanistiċi, mhux biss fiżiċi. Kunu nies li teċċellaw fil-materja li qed tistudjaw. Imma qatt tinsew li hemm it-tagħrif u hemm l-għerf. Jiena nitlob għalikom l-aman ħafna tagħrif li qed tieħdu u li jgħinkom tiżviluppaw. Tħadmu wkoll u tikbru fl-għerf.